Diversi NGOs, assoċjazzjonijiet, esperti, persuni fil-qasam tas-saħħa u akademiċi kollha għajmu tħassib serju dwar il-liġi tal-kannabis li qed jimbotta l-Gvern Laburista. Dwar il-legalizzazzjoni tal-ħaxixa smajna mingħand ħafna, iżda sal-lum għadna ma smajna xejn mingħand is-Suprintendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gauci huma ħafna dawk li qed jistennew li jisimgħu l-ħsibijiet tal-Professur Gauci dwar dak li qed jipprova jagħmel Robert Abela b'din il-liġi ġdida, iżda sal-lum silenzju assolut. Skit totali mis-Suprintendent tas-Saħħa Pubblika dwar liġi li se taffettwa l-istess saħħa pubblika. Net News issa ilu 4 ijiem li kkuntattja lil Charmaine Gauci iżda sal-lum għadna mingħajr tweġiba. Staqsejna lill-Professur Gauci x'in il-fema tagħha dwar din it-tema li hi ta' interess nazzjonali. Staqsejna wkoll jekk bħala professjonista fil-qasam tas-saħħa u bħala Suprintendent tas-Saħħa Pubblika hix favur jew kontra il-legalizzazzjoni tal-kannabis li qed tiġi proposta. Sissa ebda risposta. Huma ħafna dawk li qed jistennew il-ħsibijiet tal-Awtorità tas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol. Għaldaqstant, Net News għamel kuntatt ukoll mal-OHSA għal stqarrija uffiċjali dwar din il-kwistjoni. L-OHSA ġiet iffurmata madwar 20 sena ilu biex tiżgura il-benesseri fiżiċi, psikoloġiċi u soċjali tal-ħaddiema kollha fuq il-post tax-xogħol. Lan tagħha hu li titrawhem kultura li tagħti valur lil prevenzjoni biex jiżdied l-għarfien dwar il-benefiċċji taż-żamma ta' livelli adekwati ta' saħħa u sigurtà fuq il-post tax-xogħol. Staqsejna jekk il-liġi proposta hux se taffettwa b'xi mod dawn l-għanijiet iżda bqajna bla risposta. Staqsejna wkoll jekk fid-dawl tal-liġi l-ġdida proposta l-OHSA jaħsbux li l-legalizzazzjoni tal-kannabis hux se taffettwa l-missjoni tal-OHSA li tiżgura postijiet tax-xogħol aktar sikuri f'pajjiżna. Jidher b'mod ċar li din ir-riforma li qed jimbotta pompa kbira Robert Abela se taffettwa l-viżjoni tal-Awtorità tas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol, dik li fost l-oħrajn tagħti valur lis-saħħa u lill-prevenzjoni tar-riski. Staqsejna dwar dan u wkoll bqajna mingħajr risposta. Skit totali mill-awtoritajiet.